Fil-preżentazzjoni tal-budget għas-sena 2010, il-Ministru Tonio Fenech kien iddikjara li l-impenn tal-Gvern kien li jagħmel dak kollu possibbli biex jikkontrolla l-għoli tal-ħajja. Fil-Parlament Fenech kien qal li dan il-pass kien meħtieġ sabiex ikunu salvagwardjati il-kwalità tal-ħajja u l-impjiegi. Sena wara meta ppreżenta l-budget għas-sena 2011, l-istess Ministru Fenech qal li huwa għaqli li sa fejn ikun possibbli jitrażnu iż-żidiet fil-prezzijiet sabiex pajjiżna iżomm is-saħħa tal-flus u jħares il-kompetittività tiegħu. Min tarif ippubblikat bil-Bank Ċentrali Ewropew fis-sigħat li għaddew, iżda jirriżulta li pajjiżna matul Ġunju kellu l-ogħla żieda b'mod ġenerali fil-prezzijiet tal-ikel fil-pajjiżi kollha membri taż-żona euro. Iż-żieda fil-prezzijiet tal-ikel kienet id-doppju ta' dik medja fiż-żona euro. L-analiżi tal-Bank Ċentrali Ewropew turi li f'pajjiżna hemm differenzi kbar il fuq fil-prezzijiet ta' affarijiet bażiċi tal-ikel bħal laħam, ħut u frott, meta mqabbla mal-prezzijiet fil-pajjiżi l-oħra taż-żona euro. Il-prezz tal-laħam f'pajjiżna huwa 4.5 ola bħala medja minn kemm huwa fiż-żona euro. Il-prezz tal-ħut f'pajjiżna huwa 13 darba ola tal-medja taż-żona euro huwa l-ola fost 17 il-pajjiż membru taż-żona euro. Il-prezz tal-frott huwa darbtejn u nofs ola minn kemm huwa bħala medja fiż-żona euro. F'Ċipru, gżira oħra fil-Mediterran membru taż-żona euro, il-frott mhux tal-li molix, anzi f'Ġunju roħos b'25%.